Fl-2017 Malta rat l-ikbar tnaqqis ta' studenti li tilqu kmieni mill-iskejjel fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea, hekk kif minn 23.7% fl-2013 l-ammont ta' studenti li tilqu kmieni mill-iskola naqas għal 17.7%. Is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Edukazzjoni Frank Fabri esprima sodisfazzjon tiegħu għal dan it-tnaqqis u sostna li l-Ministeru qed iżid l-isforzi tiegħu biex anqas tfal ħallu l-bankiet tal-iskola fi stadju bikri. Riżultat ta' dan qegħdin naraw tnaqqis fl-istatistika ta' early leavers, ġifieri ta' żgħażagħ bejn 18-24 sena illi ma jkomplux jistudjaw jew li ma jġibux kwalifiċi neċessarji. Is-sena li għaddiet fl-2017 Malta rat wieħed mill-isbaħ riżultati ta' early leavers. L-erba' filgħodu Tnieda l-web portal tal-inizjattiva edukattiva My Journey, sit infassal għall-istudenti biex ikunu jafu jiksbu informazzjoni dwar il-karriera li jixtiequ jażlu fil-futur. Dan apparti li jkollhom servizz ta' gwida fl-iskejjel. Il-ġenituri tal-istudenti jistgħu wkoll mill-kumdita ta' darhom jiksbu informazzjoni dwar il-karriera li jixtiequ jażlu lilhom. Fil-web portal hemm ukoll filmati ta' nies li jaħdmu f'setturi differenti, jispjegaw lill-istudenti dwar il-karriera tagħhom. Hemm ukoll forma ta' quiz biex jgħin l-itfal jifhmu aħjar l-inklinazzjonijiet tagħhom il-fejn qiegħda u dan kollu jistgħu jagħmluh mill-kumdita ta' darhom kemm il-darba jridu. Imbagħad fl-aħħar tal-eżerċizzju jistgħu jipprintjaw rapport imorru lura l-iskola u jitkellmu mal-career advisors fuq dak li l-istudent jixtieq jagħżel għas-sena d-dieħla. Is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru tal-Edukazzjoni Frank Fabri qal li l-Gvern qed jinvesti 10 miljun euro f'workshops fi-skejjel sekondarji madwar Malta u Għawdex. 50 workshops se jkun lesta Diċembru sabiex sa Settembru tas-sena d-dieħla se jkun hemm 77 workshop. Dan biex l-istudenti jingħataw l-opportunità jitalmu u jitħarġu f'suġġetti vokazzjonali differenti. Fost dawn hemm is-suġġetti tat-teknoloġija tal-informatika, l-inġinerija, it-turiżmu u l-ospitalità, il-kura tal-ġisem u x-xagħar, il-midja, it-tessuti, l-agribusiness, ir-retailing u l-kura tas-saħħa. B'hekk studenti li jispiċċaw mill-Form 5 li ma jkunux iridu jkomplu l-iskola jistgħu jkunu mħejja aħjar għad-dinja tax-xogħol f'diversi setturi. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo sejjaħ il-My Journey bħala pass li għandu lan li jilħaq l-itfal kollha. Qal li kull tifel u tifla huma kapaċi għal xi ħaġa. Tenna l-ħidma tal-Ministeru tal-Edukazzjoni sabiex ma nħallux l-itfal jaqgħu lura. Is-Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ Clifton Grima faħħar l-inizjattiva u qal li dan huwa pass pożittiv sabiex l-ebda tifel u tifla ma jaqgħu lura.